Inselmilkom. Illum l-erba' 4 ta' Awwissu, il-Knisja tiċċelebra t-tifkira tas-Saċerdot San Ġwan Marija Vianney. Nilqakom għall-quddiesa mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Il-kelma tal-mulej tal-lum se tlaqqana ma' mara li kellha fidi u fiduċja sħiħa f'Ġesu hija u titlob għall-binta li kellha fija x-xitan. It-talb, flimkien mal-fidi, jagħmel ġubijiet kbar. Ejjew, aħna l-koll b'fidi kbira ngħidu lil Ġesu ejni mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney, dan is-saċerdot Franċiż illi twieled fl-1786, kien familja ta' bdiewa jaħdem fir-Raba, ma tantx kellu ċans għalhekk illi jistudja u kien diffiċli għalih ukoll biex jiġi ordnat saċerdot minħabba propju l-istudji, però għeleb id-diffikultajiet kollha u kien eżempju ta' ħajja qaddisa. Intbagħat bħala kappellan Fars fi Franza fejn għamel 42 sena u hemmhekk ittrasforma l-parroċċa u tant nies permezz tat-talb, permezz tal-penitenza, permezz tal-predikazzjoni u l-imħabba li wera lejn nies speċjalment fis-sagrament tal-qrar. U il-patrun tal-saċerdoti u speċjalment tal-kappellani. U għalhekk nitolbu llum u speċjali għall-kappellani, nixtieqkom ukoll tingħaqdu miegħi llum fil-tielet anniversarju propju llum tal-ordinazzjoni tiegħi bħal Isqof, ringrazzja lil Alla u wkoll nitolbuh. Nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' seta' ħniena bla tarf, intażilt li saċerdot San Ġwan Marija Vianney u żejjintu b'ħeġġa tal-għaġeb fil-ħidma tiegħu bħala kappellan ta' parroċċa. Għamel li bl-eżempju u t-talb tiegħu nirbħu aħwa oħra bl-imħabba ta' Kristu u li magħhom niksbu l-glorja ta' dejjem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lil Mosè fid-deżert ta' Faran u qallu: Ibgħat xi jitkixfu l-ard ta' Kanan li jien se nagħti lil ulied Iżrael. Ibgħat wieħed minn kull tribù ta' missierietom, il-koll mill-kapijiet fosthom. U Mosè bagħathom fid-deżert ta' Faran skont ma qallu l-mulej. Reġgħu lura mit-tkixxif tal-art wara 40 jum. Malli waslu, marru għand Mosè u Aaron u l-ġemma kollha ta' Iżrael fid-deżert ta' Faran f'Kades. U qalulhom b'kollox, lilhom u lill-ġemma kollha ta' Iżrael, u rewhom il-frott tal-art. Irrakkuntawlu kull ma raw u qalu: Morna fl-art li intom battuna nitkixfu u tassew tnixxi ħalib u għasel, u dan u l-frott tagħha. Iżda n-nies li joqogħdu fiha huma nies ta' saħħa u li bliet magħluqa biswar u kbar ħafna. Hemm rajna l-ulied Anak, l-Amalekin li jagħmlu fin-Negeb,
il-Ħittin, il-Ġebużin, l-Ammurin li jamru fuq l-oljiet u l-Kananin li jamru in-naħa tal-baħar u maxtut tal-Ġordan. Kaleb sikket il-poplu quddiem Mosè u qalilhom: Infittxu nitilgħu u noħduha bidejna. Nistgħu nirbħuha għax nifilħu għaliha. U l-irġiel li telgħu miegħu qalu: Ma nistgħux naħbtu għal poplu jiflaħ aktar minna. U xerdu xnija ħażina fuq l-art li marru jitkixfu lill-uliet Iżrael u qalulhom: L-art li dħalna fiha biex nitkixfuha tibla lil kull min imur jammar fiha, u l-popli kollha li rajna f'nofsa huma razza ta' nies twal. Hemm rajna l-ġganti u li tqanak ġejjin mill-ġganti u ħassejna ruħna bħal ġradijiet u hekk derna aħna f'għajnejhom. U l-ġemma kollha ta' Iżrael refet leħinha u nfexxet tajjat u l-poplu għadda dak il-lejl jibki. U l-mulej kellem lil Mosè u lil Aaron u qalilhom: Kemm se ddum din il-ġemma ħażina tgemgem kontrija? Jien smajt it-gemgim ta' wlied Iżrael kontra tiegħi. Ejdilhom: Daqskemm jien ħaj l-oraklu tal-mulej, namlilkom kif għettuli f'widnejja. F'dan id-deżert jaqgħu il-katavri tagħkom, intom il-koll li kontu madudin minn 20 sena l-fuq, li gemgimtu kontra tiegħi. Ma tidħlux fl-art li jien fidi merfuqa l-fuq ħlift li nserraħkom fiha, ħlif Kaleb bin Gefuni u Ġoswe bin Nun. Iġġorru fuq spallejkom il-kastik taħtijietkom għal 40 sena, sena għal kuljum li domtu titkixfu l-art. Ek tkunu tafu li stmellejtkom. Jien il-mulej tkellimt, ek namel lil din iċ-ċorma ta' nies ħżiena li ftemu kontra tiegħi. Jintemmu fid-deżert u hemm imutu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien: Ftakar fija mulej fimħabtek għal poplu tiegħek. Ftakar fija mulej fimħabtek għal poplu tiegħek. Aħna dnibna bħal missirijietna, waqajna fil-ħtija, għamilna l-ħażen. Missirijietna fl-Eġittu ma għarfux l-ġubijiet tiegħek. Flimkien ftakar fija mulej fimħabtek għal poplu tiegħek. Malajr insew emilu, mank stennew li seħħ ħsiebu, u qabdithom kilba bħal il-ġim fid-deżert u ġarbu lil Alla fix-xari. Flimkien ftakar fija mulej fimħabtek għal poplu tiegħek. Unsew l-Alla li salvom li għamel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu. Eġubijiet fl-art ta' Ħam, ħwejjeġ tal-bisa fil-baħar tal-qasab. Flimkien ftakar fija mulej fimħabtek għal poplu tiegħek. Hekk għamel l-ħsieb li jeqridhom li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu li waqqaf fis-selħa tas-surt qudiemu biex iberdu u ma jeqridhomx. Flimkien ftakar fija mulej fimħabtek għal poplu tiegħek. Profeta kbir anfosna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ minn hemm u telaq lejn Tir u Sidon u ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajjat u tgħid: Ħenna lija mulej bin David, binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżda hu ma weġibix kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuhu jgħidullu eħles minna għax ġejja tajjat warajna. Imma qalilhom: ma ġejtx mibgħut li fannaċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda resqet inxteħtet qudiemu qantlu ejni mulej u weġibha: mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-uliet u tixtu lill-ġriewi. Ekku mulej qantlu iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidienhom. Imbagħad wieġeb Ġesu qalilha: Mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq.
U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fl-Evanġelju tolqtok kif kultant nies li ma tistennihomx li se jarfu minnu Ġesu jkunu l-ewwel li jifhmu tassew minnu. U hemmhekk għandna din il-mara Kananea li ma kienx parti mill-poplu Ludi illi turina kif għarfet tassew minnu Ġesu. Ġesu hawnhekk jitlaq lejn ir-reġjun distrett tas-Sirja, kosta tal-Mediterran, Tiru Sidon, isu biex jevita l-folol. U hemmhekk toħroġ din il-mara illi rridet illi Ġesu ifejja lill-binta li kellha spirtu ħażin fiha. Hija mara kuraġġuża, mara ta' fidi li ċċaqlaq il-muntanji, mara illi lesta tagħmel dak li jidher impossibbli u tagħmel minn kollox għall-binta. Hija għalina naqra kurjuża wkoll din il-konverzazzjoni ta' Ġesu magħha. Illa li hawnhekk Ġesu jidher f'mumenti minnhom isu ma jagħtix każ, differenti minn kif nafuh is-soltu u kważi kultant insolenti. L-ewwel jinjora. Imbagħad meta d-dixxipli jridu jeħilsu minnha jgħidilhom ma ġejx mibgħut li fannaċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael u din mhijiex waħda mill-poplu Ludi, isu qed jgħid ma ġejtx għaliha. Imbagħad meta tkellmu hi terġa' tinsisti jgħidilha mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-urid u tixtu l-ġriewi, kważi kliem insolenti dan. Nifhmuh biss jekk ma neqfux hawn ma naraw il-ġrajja kollha. Illa li Ġesu jidher li ried li d-dixxipli tiegħu jagħtihom l-ikbar talima fuq xi ġifieri il-fidi, anki għaliex mar f'reġjun fejn is-soltu jkunu ostili għalih u minn hemm ħarġet din il-mara ta' fidi kbira. Din mara li baqgħet tinsisti, perseveranza titlob, u li Ġesu tuża l-istess kliem tiegħu u tgħidlu ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidienhom. U Ġesu hemmhekk jgħidilha mara il-fidi tiegħek hija kbira. Tolqotna ħafna il-fidi ta' din il-mara u toħroġ b'mod qawwi dan ir-rakkont, speċjalment jekk narawh ma' dak li jiġi qabel, il-kapitlu ta' qabel hawnhekk San Mattew, fejn hemm dak ir-rakkont ta' Ġesu mixi fuq il-baħar u Pietru li jipprova jersaq leħ imma jaqbad jibża u jibda nieżel fl-ilma. U Ġesu jerfa' u jgħidlu bniedem ta' fidi żgħira għalfejn iddubitajt. Araw il-kuntrast. Pietru wieħed minn ta' ġewwa u ta' ġewwa nett. Ġesu jgħidlu bniedem ta' fidi żgħira. U din mara li tfaċċat mhix parti mill-baqas poplu Ludi, mhix parti mill-grupp ta' ġewwa ta' Ġesu assolutament. Li ngħidilha il-fidi tiegħek hija kbira. U għalhekk l-eżempju kbir ta' din il-mara hija ta' fidi li hija qawwija, li hi fidi li twassal għall-impenn, għall-azzjoni, twassalha biex tagħmel minn kollox biex tgħin lill-binta. Nitolbu l-mulej illum ispirati minn din il-kelma tiegħu biex lilna wkoll isaħħaħ fina il-fidi, jgħinna biex ikollna din il-fidi illi teleb eħteħ ta' qalb il-biżgħat tagħna u anki sul-passività wkoll u dil-fidi illi twassal ukoll għall-azzjoni biex nagħmlu dak li għandna nagħmlu, dak li hu sewwa, nagħmluh perseveranza u nagħmluh tassew għal-ġid, speċjalment ta' dawk li huma fil-bżonn.
Jesu issa it-talbet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba lil bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina il-fidi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney nitolbu illum għas-saċerdoti kollha mod speċjali għall-kappellani biex jistgħu jaqdu din il-missjoni tagħhom b'ħafna ġenerożità u dedikazzjoni bħal kurat ta' ars nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Waqt li qed nagħmel illum il-tielet anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali nixtieq nirringrazzja ħafna mulej u nitolbu biex ikompli jkun miegħi mal-isfijiet kollha wkoll ħankunu rajja skont il-qalb tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u speċjalment ukoll dawk illum se jagħmlu xi operazzjoni serja nitolbu biex tkun magħhom tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għall-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex int tilqahom fih danek tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħiru l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox jilqa l-offerta li qegħdin nagħmlu l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney fiċ-ċokontana nitolbuk biex din l-offerta li hi xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu issaħħaħa fil-erb bit-talim li xandar u tilqa' talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax uġibok tilqana u qudiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddejt tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatli lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġwan Marija Vianney u qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna tubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslim u laqda li jintrit fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulejt ħejjina lena ta' dejjem li staqlu San Ġwan Marija Vianney tal-li kien amministratur fidil tal-misteri tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Nofru dan ir-Rożarju llum fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney għal kappellani kollha kif ukoll għalina l-isfijiet ħankunu rajja skont il-qalb ta' Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrilna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missilna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarista minnat tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missilna li inti fis-semawiet tqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnat tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missilna li inti fis-semawiet tqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek,
imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana men. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien bil-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santes Morina l-inti omna li kismat tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa minnat tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santes Maurina l-inti omna li kismat tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnant tal-infern u ġenera beħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità qaddisa.
Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' Daw dejjem, ta' dejjem jiddi fuqhom. jistriħu huma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinita Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlop għalina, imqazza Alla, itlop għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlop għalina, ta' Kristu, itlop għalina, il-Knisja, itlop għalina, tal-ħnina, itlop għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlop għalina, xebba, itlop għalina, it-tama, itlop għalina, liżjed safja, itlop għalina, liżjed nadifa, itlop għalina, bla teba, itlop għalina, li tistħoq l-imħabba, itlop għalina, tal-aġeb, itlop għalina, tal-parir tajjeb, itlop għalina, ta' min ħalaqna, itlop għalina, ta' min salvana, itlop għalina, xebba kollok għaqal, itlop għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlop għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlop għalina, xebba kollok seta, itlop għalina, xebba kollok ħnina, itlop għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlop għalina,
mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Itlob Mqaddes, għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddisa Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. għatti dinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li gawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin id-dwejjaq ta' issa ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irranżnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġi Marija. Lilek għandna fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddex Ġusepp ikun missiera lejna wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja minna l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pesani, Itlob għalina. San Juan Maria Vianney, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu,
Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Grazzi u nsellmilkom.